Mhux għax qatt ma ħallejtni nistenna, tħallini nixxenna għal ftit għena minn tal-ġenna. Jekk ma ndurx lejk u tonqosni t-tama, fis nitlef triqti u ngħix ħajti fil-ama. Fi żmien bħal dan niteżżes kull darba u minn qiegħ qalbi toħroġ li karba. F'mumenti li nħossni waħdi mitluqa, ħlief il-kelma tiegħek ma nsibx biex norbot fuqha. Għalhekk kompli hu paċenzja bija, inti kollox għalija, kollox fih it-tajjeb fih innifsu u mulej. Għallimni naċċetta dak kollu li minn fuqi jkun għaddej. Fakkarni f'kull tentazzjoni, kemm inti batejt għalija fil-passjoni. Bis-sagrifiċċju tiegħek inti fdejtni, li naċċetta salibi minn dakinhar inti urejtni. Fakkarni omulej, ta' kemm taf kemm taf tagħmel eġubijiet, ta' kemm trid taħfirli ta' kuljum id-nubiet. Ixħetni wiċċni fl-art kull meta tarani li xi ftit tkabbart. Tajjiem imdalma jew tajjiem binazzi, irrid ta' kuljum minn qalbi ngħidlek grazzi. Biex meta xi darba minn din id-dinja jiena tnala għajnejja, nara lilek mill-ewwel fil-glorja tersaq lejja. Irrid niġi niġri biex niltaqa' wiċċ b'wiċċ miegħek u nintilef għal dejjem fl-imħabba qaddisa tiegħek. Hello. Hello, il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Ħankun fil-qosor. Ħajtlu iktar telefonati. Iva, grazzi tal-poezija, għax hija realtà. Ħadd gost nismaħħa u veru realtà din jiġifieri. Min-naħa l-oħra fuq l-lawn spiritwali għaddejt minn esperjenza ftit ta' ġranet ilu jiena. Fil-qosor. Le, okej, ma importax, għalissa ma nix daqsek ta' irrabbejt ħafna milux, xi 3 milu, għax ħassejt li għax miex wara Ġesu, qed imbagħti ħafna. Qed tifhem? Però ġifieri ħassejt li qabel kont pereżempju mixi fid-dlam u mbagħad ġejt fid-dawl, meta kont fid-dlam taf inti il-ħajja tiġik iktar kif naqbad ngħid, taf inti il-ħajja ta' nistrani veru, ħannejtek veru, sħiħ ġifieri, hija tbatija, mhijiex faċli, kulħadd jafa din, għax ix-xitan jiena nħobb insemmih dan, inħobb insemmuh inħobbu, imma jien dejjem niftakar fi kliem ta' San Pietru. Żommu sħaħ fil-fidi tagħkom għax bħal jun lest jiblakom. U din jiena dejjem inġibha qudiem għajnejja f'moħħi. Ġifieri veru jekk toqgħod tara llum id-dinja ix-xitan qed jibla kulħadd jisu kważi, mhux kulħadd ta' għax kulħadd le. Veru aħna mid-dinbin, imma sakemm inti tmur u terġa' ddur lej Alla u titloq maħra l-Alla, nubietna homor daqs l-iskanat għalna Ġesu stess qed niftakar issa dan, iġborna boj daqs is-silġ. U bil-mod jekk tidħol mbagħad f'realtà ma' Ġesu li tinqata' minnu għal xejn tgħaddi mid-dalma spiritwali għax inti jekk imbagħad Ġesu jidħol fik, orrajt aħna dajfin naqgħu, però sorta waħda inħossu li d-batija mbagħad iktar mbagħad bagħti xi kultant iktar tissaħħaħ. Iktar mbagħad Ġesu jtik il-qawwa tiegħek. Iktar mbagħad tejtiva, iktar tifhem li hemm ħajja oħra wara din il-ħajja pereżempju, iktar tifhem li hawnhekk qegħdin ftit żmien. Iktar tifhem illi d-batija ta' din id-dinja huwa frott tal-imħabba mbagħad tal-glorja ta' dejjem. Dik tifhimhom dak l-affarijiet tibda tinżemm l-egoiżmu u l-affarijiet kollha. Però aħna dajfin ġifieri, għandna noqogħdu attenti mix-xitan. Għal daka jinħeba dana għalinna Ġesu, ġifieri, anke sa l-aħħar nifsiet taħaltu prova iwaqqaw il-Ġesu jipprovokah, ġifieri ma żamm sħiħ Ġesu. U kif qed tgħid inti anke hawnhekk speċi ta' jidħol ħafna importanti li aħna nkunu maqudin flimkien bħala Knisja. Għaliex waħda mill-lodot kbar li għandna aħna hija l-komunjoni, hija l-komunità li anke dal-aħħar il-Knisja f'Malta permezz tas-Sinodu qed nagħmlu ħafna enfasi fuqha u hekk għandu jkun.
għaliex ix-xitan jista' jaqbadna fuq siq soppa meta nkunu waħedna. Imma meta nkunu maqudin f'komunità, f'komunjoni, is-sapport tagħna spiritwali nitolbu għal xulxin huwa ta' ġid kbir u ta' kuraġġ kbir. U allura anke meta aħna ngħaddu mid-dlam spiritwali huwa ħafna importanti li nsibu komunità li tissapportjana, komunità ġifieri nies li jemmnu f'Ġesu illi lilna jibqgħu jassistuna u jakkumpanjawna. Il-mulej ħafna drabi għalhekk jażel li jinħebgħu personalment f'ħajjitna għaliex Alla ma jridx jaqadna miegħu biss, imma jrid jaqadna wkoll flimkien. U din hija esperjenza sabiħa kif il-Knisja titwieled tas-sew b'mod spiritwali. Ningrazzjawk tal-intervent tiegħek u nitolbuk titla' palina ħabib. Grazzi, jiena tal-aħħar biss. Alla huwa l-ewwel u qabel kollox. Amen. Dikka dejjem inżommu rasna, jiġri xiġri aħna jiġri xiġri Alla huwa jista' kollox, ħalaq kollox u fuq kollox. Alla la fil-bidu u waqqas tmiem. L-affarijiet Alla aħna uħobna għax sar bnedem ħanna. Il-paċi miegħek. Però il-Papa inħarsu leħ dak huwa raj spiritwali tagħna fid-batja tiegħu ara kemm qed jagħmel ġid. Paċi magħkom. Paċi miegħek. ukoll, ningrazzjawk. Hello, nselmilkom. Nsemmulek. Mux jtjajat il-radio. Tajjeb, Sinjurajiet. Tajjeb naħseb. L-ewwel net nedikom proset ħafna dak il-poem. Grazzi. Hija sabiħa ħafna. Dak huwa veru li rajt inti kollu minnu. Bħalissa jiena fid-dlam tengod minnix minn Alla. Però qed inħabba twiċċi ma' ħafna affarijiet li kieku mhux għax hemm qiegħed miegħi. Lanqas naħseb inżomm. Il-veru qed nitlob li Alla ma jħallinix. Għax qed inħabbata ma' ħafna affarijiet laqas nista' nispjegahom. Kemm il-familji, kemm mhumiex. Fil-fatt aħna li nitbedu, fil-fatt meta kont ktib dik il-poeżija wara esperjenza li għaddej daqsxejn minna jiena. Aħna nitbedu. Le, jiena mhix qed nitbiet minnu, anzi l-ħin kollu tant qiegħda close miegħu tant qed nitolbu minn qalbi biex niġbed lil daw li huma qegħdin inbedil li jien qed inħabbet wiċċi magħhom. Qed nagħmel il-ħila tiegħu nitolbu. U b'qasirek, Sinjura, ftakar illi Ġesu fil-Ġetsemani salluqa jagħtina dettall ħafna importanti. Illi aktar ma Ġesu daħal f'din id-tbatija waqt li kien jitlob għalina dak il-ħin, aktar ma daħal fid-tbatija, aktar talab. Dak id-dettalju tant sabiħ li aktar ħafna drabi aħna li jġrinna li anka meta ngħaddu minn xi dalma spiritwali jew ngħaddu minn xi problema, l-ewwel ħaġa li naqtaw donna meta jkollna ħafna x'nagħmlu huwa t-talb. Tiskanta tiġina hekk. Meta mentri Ġesu rina bil-maqlub li aktar ma kien imħabbat, aktar ma kien irid jidħol fir-ridi tal-missier, aktar ma bada, aktar talab. U allura hekk it-talb mhux tant kemm ngħidu kliem ta' ġifieri, imma t-talb fis-sens kemm qalbna tinfetaħ aktar u tistrieħ u jkoll aktar fiduċja falla l-imbierek. Jiena qed-talb mhux li noqgħod naqra u noqgħod naqbad bħal bieraħ kien hawn l-adorazzjoni, mort nitkellem mal-bambin fil-post eżatti fejn għandu jkun. U bdejt nitolbu ħafna mhux nitlob li jagħmel hekk u hekk. Inkellmu kif għandi nkellmu. Għaliex hekk u għaliex mhux hekk. Tifhem? U tistrieħ aktar fuq u li jagħtik il-qawwa tiegħu biex tibqa' għaddejja. Jiena li ma nitlobx, nitlob biss li jżomm b'saħħti biex nagħmel affarijiet oħra l ħadd ieħor. Amen. Imma l-qbija mhux għax nitlob għalija. Però li kieku bis-serjetà m'hemmx il-bambinu kull kolli għalali immur nitolbu jiena naqas fejn jiena kieku. Nirringrazzjawk ta' dixxida tiegħek, Sinjura. Proset u nirringrazzjakom tat-tagħlim sabiħ li intom tagħtu. Amen. Paċi miegħek. Good night. Bye. SMS li tajt ek, brother nitolbok jekk joġbok, għajt talba għalija lil-maħbub Ġesu, għax ninsab marida u ma niflaħx iżjed. Ma nistax noħroġ u nkun bħal żgħażagħ oħra, għax maħkuma minn biża' kbir ta' mewt u dejjem jagħtuni l-panic attacks u nħossni se nifga. Nitolbu għalik żgur anke fl-aħħar tal-programm
F'dan moment suġġeriment żgħirek nittama li jitkellem il xi ħadd tanka li jista' jgħinek fuq dan il-livell fil-ħajja tiegħek waqt li aħna nissapportjawk żgur u kelma ta' kuraġġ li l-mulej qiegħed miegħek u ftakar ħaġa. Alla mhux biss magħna, imma Alla jbati magħna. Alla jaqsam din id-batija tiegħu miegħek ħalli fih issib il-fejqan tiegħek. Għalik kuraġġ oħt nitolbu għalik. You can heal my broken soul. Lord, I give myself to you. I surrender to you. Those dark, cold places, you are my only hope. Hold me close to you. Let me know